Vaganza fuq il-borra. Illum l-10 ta' Frar, festa pubblika, għax Malta tiġi ċċelebrata il-festa ta' San Pawl. Allura jien u hija żekk m'għandniex skola u lanqas ommi u missieri m'għandhomx xogħol għax il-bank fejn jaħdmu ma jiftaħx. Ommi u missieri iddeċidew li jeħduna ġurnata sqalija. Propjament, ħammorru fuq il-muntanja Etna biex niżżersqu fuq il-borra. Hija żekk eċitat daqsi għax aħna qatt ma rajna borra. Ommi avżatna biex nilbsu sew għax hemmhekk ikun il-bart. Bħalissa, is-satejn ta' filgħodu. Qomt kmieni biex nibda nipprepara. Aħjar nibda nilbes għax malajr itir il-ħin. L-ewwel nilbes flok ta' taħt bil-komma twila u tajt soħxhom minn taħt. Issa nilbes jersey tas-suf u qalzit iswed twil. Aħjar nilbes par kalzetti fuq it-tajt ħalli ma jiksħux saqajja. Ma rridx ninsa warajja l-ġaketta, ix-xalla, il-barnuża u l-ingwanti. Aħjar nilbishom bil-lest. B'saqajja ħanilbes il-boots. Jien bil-lest nispera li nkun nista' niżżerżaq għax bil-kemm nista' niċċaqlaq b'dawn il-ħwejjeġ kollha.